Permezz ta' xogħol qiegħed isir fil-korsa ta' Żwiemel tal-Marsa qiegħda titwettaq wegħed oħra mill-manifest elettorali tal-Partit Laburista, dik li ssir riġenerazzjoni tal-korsa ta' Żwiemel fil-Marsa għat-tiġrid ta' Żwiemel għat-taħriġ tagħhom u l-istalel. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Clifton Grima, żar il-kumpless sportiv tal-Marsa fejn ra x-xogħol li sar sissa inkluż l-investiment temporanju li sar fl-stands fil-kumpless u fl-inġenji ġodda li nxtraw fosthom xadba aktar moderna u van ġdid għall-ġurija. Il-Ministru Grima qal li dan l-investiment huwa importanti ħafna sabiex il-korsa tal-Marsa tilħaq livell internazzjonali. Il-Kap Eżekuttiv tal-Malta Equidrome, Matthew Brinkat, qal li x-xogħol li qed isir bħalissa fil-kumpless tat-tiġrijiet ta' Żwiemel qed jitwettaq permezz ta' makkinarju. Ġew xogħlijiet intensivi, tlaqna bi-programm ta' ovvjament ta' allestiment ta' dak li hemm preżenti bħalissa. Badna biex nżidu l-makkinarju li huwa bżonn jus ferm bħal trakter ġodda, planer ġdida, upgrading ta' ċertu makkinarju li huwa bżonn już biex inti tista' taħdem. Preżenti kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Equestri Malta, Max Zammit, u qal li l-Equestri Malta bħala regolatur għandu lan li jolli l-livell tal-faċilitajiet sportivi marbuta ma' Żwiemel. L-rwol tal-Awtorità Equestri Malta huwa li tara li jiġi elevat l-sport ekwestri għal daqstant bl-iżvilupp ta' faċiltajiet adekwati, faċiltajiet ta' livell internazzjonali li kun jistgħu jospitaw kompetizzjonijiet tal-għal livell. Propju huwa x-xewqa tal-Equestri Malta illi dan iseħħ.